Insellmilkom. Illum it-tnejn 29 ta' Marzu nilqakom għal qudiesa Rożarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Mulej, hekk kif bdejna l-mixja l-passjoni u l-qawmien mill-mewt ta' ibnek Ġesu, għamel li f'dawn il-ġranet insiru nafu iżjed u li bwiċċna minn quddiem nitolbu ħniena, maħfra u l-grazzja li nkunu miegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Kull ċelebrazzjoni tal-Qudiesa tleqqana mal-kelma ta' Alla u tħeġġiġna biex insiru iktar mitħla tal-kelma ta' Alla. Llum nixtieq li nfakru saċerdot Malti, Monsinjur Professur Pietro Pawsajdon li ftit ġranet ilu għal 50 sena mill-mewt tiegħu. Dana kien ittraduċa il-kotba mqazza kollha mill-oriġinal għal Malti. Aħna grati ħafna lejh anki ta' kontribut kbir lingwa Maltija, letteratura Maltija. Illum nitolbu biex bħalu aħna wkoll nikunu dejjem ispirati mill-kelma ta' Alla jkollna din l-imħabba għall-kelma ta' Alla. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna it-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li tista' kollox, ara kemm noqsu fost tant tiġrib ta' bnedmin dgħajfa li aħna. U għamel li nieħdu r-ruħ għall-merti tal-passjoni ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen il-maħtur tiegħi li fih qalbi tistrieħ. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jajjaġġ, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjatet, qasba mġelġla ma jiksiriex. Mużbieħ nemnem ma jitfiħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jejjiex ma jitfarrakx sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art. U l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-mulej li ħalaq u firex is-smawiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha. Li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, battek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu dawl għall-ġnus biex inti tiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ lill-ilsiera mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħtfuni u jkluni,
Dawk li għandhom għalija l-dewwa tiegħi huma jitfixklu jaqgħu. Flimkien il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk eżerċtu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi. Imqar jekk gwerra tqum kontrija, jiena nibqa' qalbi qawwija. Il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li għat nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Flimkien il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Islim għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li għadu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nar tpur tiswa ħafna u dilket biha riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxuttathomlu b'xara u d-dar intliet bir-riħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu dak li kien se jitradih qal, din il-fwieħa għax ma nbiegħx 300 dinar biex jingħataw il-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma x'kien ħalliel u billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu, ħalliha, din il-fwieħa kienet refeta għal jum mid-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira ta' Lut saru jafu li hu kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw il-Lażru li hu kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll, għax minħabba fih ħafna mill-Lut bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Id-dar intliet bir-riħa tfuħ. Hekk naqraw fl-Evanġelju skont San Ġwan, nirrakkont meta Marija qgħod Lażru ħadet fwieħa tan-nar tpur tiswa ħafna u b'din il-fwieħa tilket riġlejn Ġesu. Kien ġest li juri l-imħabba kbira li kellha lejn Ġesu. Kienet tħobbu tassew il-Ġesu, Marija, niftakru dak ir-rakkont fl-Evanġelju skont San Luqa, meta Ġesu mar għandha u għand Marta u hi niżlet f'riġlejn Ġesu tisimgħu x'kien qiegħed jgħid u Marta kienet medija b'ħafna xogħol. U meta lmentaqt ma' Ġesu għadlu għejdilha biex tgħinni. Ġesu qalilha li hi għażlet Marija għażlet l-aħjar sem u ma jitteħdilix. U dan il-kliem baqgħet iżommu dejjem f'qalbha b'imħabba kbira lejn Ġesu. U tant kienet tħobbu li ma rridix tistenna sakemm imut biex turih li tħobbu. Imma ġiet hemmhekk din il-fwieħa ma ddejqet xejn min-nies u hemmhekk ridet turih tassew din l-imħabba tiegħu. Ġesu semma għal din il-fwieħa kienet refeta għad-difna tiegħi, ma rridix tistenna id-difna tiegħu.
U b'dik il-fwieħa id-dar intliet b'riħa tfuħ. Ir-riħa tfuħ tal-fwieħa ma wkoll ir-riħa tfuħ tal-ġenerożità tal-imħabba li hija ġeneruża. F'dan l-ambjent, f'id-dar bir-riħa tfuħ, min oġġezzjona? Wieħed mid-dixxipli, Ġuda l-Iskarjota, illi derlu li dak inħela. Ma setawx il-flus ingħataw lill-foqra, flok toqgħod taħlih dak il-mod fuq fwieħa għar-riġlejn Ġesu. Issa l-Vanġelu jgħid li dana ma qalux dan il-kliem għax qalbu kienet taħarqu għall-foqra, anzi kien jara kif jieħu wkoll mill-flus. U dan kien l-istess wieħed li ftit wara kien se jitradixxi l-Ġesu għand 30 biċċa tal-fidda. Imma din is-silta hemm dan il-kuntrast bejn Marija ta' qalb kbira, qalb miftuħa, ġeneruża, u Ġuda qalb magħluqa minħabba ir-reba. Aħna bdejna din il-ġimgħa mqazza hawnhekk l-Evanġelju skont San Ġwan ukoll qegħdin fil-bidu ta' l-aħħar ġimgħa ta' Ġesu. U iktar ma nidħlu fil-mument tal-passjoni mbagħad, l-esperjenza kera tal-passjoni ta' Ġesu, iktar naraw dan il-kuntrast bejn l-imħabba u l-mibeda, il-paċi u l-vjolenza, il-maħfra u l-vendikazzjoni, id-dnub u l-grazzja, il-ħajja u l-mewt. U aħna nafu Ġesu fl-imma qiegħed. U lilna jistedinna wkoll biex inkunu miegħu u jgħaddi minn din il-passjoni kera għas-salvazzjoni tagħna. Llum nitolbuh il-Mulej biex aħna dejjem inkunu grati leh, grati għal dak li għamel magħna għas-salvazzjoni tagħna. Nitolbuh biex fina wkoll inissel din l-imħabba kbira, imħabba ġeneruża, imħabba li ma toqgħodx tkejjel. U nitolbuh ukoll, ispirati minn din il-kelma tiegħu, meta jgħid il-foqra issibuhom dejjem magħkom, qed ifakkarna lilna illi illum aħna nuru l-imħabba leh ukoll billi ngħinu l-foqra u dawk li huma fil-bżonn. Meta aħna ngħinuhom qegħdin anki ngħinu lilu. Ġifieri qegħdin nuru mħabba leh lejn Ġesu il għaliex u hekk għalilna dak kollu li tagħmlu mal-iżgħar fost ħuti tkunu qed tagħmluh miegħi. Għalhekk nitolbuh biex aħna speċjalment ma' dawk li huma fil-bżonn ukoll inwasslu ir-riħa tfuħ tal-ġenerożità. Ġesu issa talbet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun Mulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Għatina Mulej qalb ġeneruża, imħabba kbira lejk u lejn dawk kollha li huma fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar u Malta, jew inkella li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk biex tgħinhom fid-tbatija tagħhom
u toffrilhom ukoll l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma b'xi mod jew ieħor impenjati fis-servizz lejn il-morda lejn dawk kollha li huma fil-bżonn biex tgħinhom f'din id-dedikazzjoni tagħhom u tgħinhom biex jaqdu r-responsabbiltajiet tagħhom b'imħabba kbira nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej biex inkomplu nsegwu bir-reqqa il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej biex tilqa' fiħdanek dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem dawn l-aħħar jiem u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum. Żommna dejjem maqudin permezz tal-kelma tiegħek u żommna wkoll fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn is-sagrifiċċju qaddis li sejrin nofrulek. Int fi-ħnina tiegħek waqqaftu għalina biex neħilsu mis-sentenza tal-mewt mogħtija lilna minn qabel. Amma li beħ naqilgħu il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Rik sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha ibnek salvana u l-qawmien glorjuż tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Biħeqtajja kollha tal-anġli ferħana l-dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bi glorja tiegħek, osanna fl-għoli ta' smawiet. Birek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mirrajh ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam
ta' id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja, għax bis-salib minn tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqaddsa Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, għaffrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Biex tiegħek jassaltna l-qawwa glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf Alla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ma jsoqlix il-tutol ta' is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Żur mulej lill-poplu tiegħek żommu dejjem taħt il-ħarsien ta' tjubitek. Żommna lil qalbna konsagrati bil-misteri qaddisa u għejna nħarsu fina l-mezzi tas-salvazzjoni li int fi ħnina tiegħek oġbok tatina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Min issa u dejjem. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna u għafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen.
Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rebbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżinata kuljum matina llum affrinna nubietna palma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rebbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżinata kuljum matina llum affrinna nubietna palma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta sina Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżerat kull jum matina l-lum, għaffrinna d-nubietna palma naħfru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżnata kull jum matina l-lum, għaffrinna d-dumietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-feħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżnata kuljum matina llum, affrinna dnubietna palma nafru minnu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ.
Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Amen. Skont il-ferma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kull-jum għatina l-lum, affrinna d-nubietna palma nafru minnu ħati għalina, l-addaħannix fit-tiġrib, iżdelisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fossi nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija ummallat lopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Gloria lil-Missir u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem jibqa l-dejjem ta' dejjem, amen. Għatijom mulej mistriħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jiddililhom, jistru fil-paċi. amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu l-qattalbtana, Kristu l-qattalbtana, Missir Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinita Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlopalina, imqazza Alla, itlopalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlopalina, ta' Kristu, itlopalina, il-Knisja, itlopalina, tal-ħnina, itlopalina, tal-grazzja ta' Alla, itlopalina, muxebba, itlopalina, it-tama, itlopalina, liżjed safja, itlopalina, liżjed nadifa, itlopalina, bla teba, itlopalina, li tistħoq l-imħabba, itlopalina, tal-aġeb, itlopalina, tal-pariri tajjeb, itlopalina, ta' min ħalaqna, itlopalina, ta' min salvana, itlopalina, xebba kollok aqal, itlopalina, xebba li tistħoq kull imma, itlopalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlopalina, xebba kollok seta, itlopalina, xebba kollok ħnina, itlopalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlopalina, mera ta' qdusija, itlopalina, tron tal-erf, itlopalina, bidu tal-ferħtana, itlopalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlopalina, amara ta' kull grazzja, itlopalina, amara ta' kull tieba, itlopalina, warda mistika, itlopalina, torri ta' David, itlopalina, torri ta' Lavorju, itlopalina, dar ta' Deb, itlopalina, arka ta' rabta ġdida, itlopalina, bib ta' sema, itlopalina, kewba ta' filodu, itlopalina, saħħa tal-morda, itlopalina, kien tal-midinbin, itlopalina, faraċ tal-migranti, itlopalina, faraċ tal-imniktin, itlopalina, għajnuna tal-insara, itlopalina, sultana tal-anġli, itlopalina, sultana tal-patriarki, itlopalina, sultana tal-profeti, itlopalina, sultana tal-appostli, itlopalina, sultana tal-martri, itlopalina, sultana tal-konfessuri, itlopalina, sultana tal-verġni, itlopalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlopalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlopalina, sultana mtella s-sema, itlopalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlopalina, sultana tal-familja, itlopalina, sultana tal-paċi. itlopalina, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, smana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa u malla, biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infen ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għal għandna l-grazzja ħnina u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paolo Misserna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Besani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. L-Arċidjoċeżi ta' Malta tħeġġeġ lill-insara biex matul din il-ġimgħa mqazza jipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' Tridu tal-Għid permezz tax-xandiriet fuq tvm2, knisja.mt u newsbook.com.mt. Matul dan ir-randan, il-Knisja nediet il-kampanja Itma u Libbes
biex tajn lil dawk li ma jistgħux ilaħqu mal-bżonnijiet bażiċi tal-ħajja. Jekk tixtieq tajn lil tfal, koppji anzjani jew familji billi tipprovdilhom ikel bnin jew ħwejjeġ jilbsu, idħol fil-website diakonija.org. Nawguralkom il-ġimgħa tajba. Insellmilkom.